Isem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U tqajna għal din l-Eukaristija mhux biss għaliex morjum il-mulej, imma wkoll qed niltaqgħu mal-komunità tas-seminarju tagħna li llum qiegħda tippreżenta lill-Andrew għal jirċievi il-Ministeru tal-Akkulitat fil-mixja tiegħu biex kif nabbilti jirċievi il-Presbiterat. Andrew huwa mhux biss membru tal-familja tagħna s-seminarju, imma huwa membru ta' din il-komunità parrokjali. U jien nifraħ magħkom illi l-Pompej qed jagħmilna din il-grazzja. Kif tafu dan kollu iseħħ ukoll f'sena illi aħna ħassejna li għandna kemm sena li fija nitolbu dar ħeġġa lill-għall-imier li nsejħu sar biex jibgħat iktar ħaddiema l-għalqa tiegħu. Sena iddedikata riflessjoni it-talb għall-vokazzjonijiet. U għalhekk nixtieq li din l-Ewkaristija mhux biss nitolbu għal dan is-servizza li jirċievi l-Ministeru, imma nitolbu wkoll għal din il-Knisja tant għandha il-vokazzjonijiet tibqa' tkun mixtla iktar vokazzjonijiet għas-servizz tal-Knisja kollha. U dejn il-mulej jisejjaħ u ma jsejjaħ darba jibqa' jsejjaħ. Imma aħna jew minħabba l-isprovvi li hemm madwarna, jew minħabba l-isprovvi li hemm ġewwa fina, xi drabi is-sejħat tal-Pompej jintilfu. Ejja nitolbu maħfra lill-għall-imier ta' kull darba ħabna sejħilna u aħna ma nqajniex is-sejħa tiegħu. Nisqal Alla Wassalna fil-ħajja ta' dejjem.
dan aħna nitolbu minn Ġesu Kristu Sidna li wara minn il-Kieku Sanna kif ma Spiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. morrux
imma xahar waħda minn rashom ma tintilx. Jekk tibgħu sar aktar issalvaw ħajjithom. Il-kelma tal-Ħin. Jersaq dak li se jkun istituit bil-Ministru tal-Attualità. Andrew Healy mill-Parroċċa San Lawrence. Darba ġiet kopja kellek ħajt niftakar għaliex il-mara għal-tlej dejjem jintlewwu. Għalli dak għaliex għalli għand ir-raġel jgħix għas-żmien. Jgħix għas-żmien. Għandlej m'għandux xejn ħajtu ħlief biżżied. Ukoll sitħabbet ikun fil-grupp jara kif jaħlaqha għaż-żmien. Għandli biżżied dan il-ħobbibi u ħajtu żied. Jien nista' nagħtikom eżempju oħrajn. Imma din l-istorja li din għaddej għand ir-raġel lan ta' ħajtu kien iż-żmien. Lan ta' ħajtek x'inhu? Lan ta' ħajtna x'inhu? Għalfejn qed ngħix. Din id-domanda il-produzzjoni fid-dawl tal-Evanġielu li għandna kif ħabbarha. Ġesu lillum jgħidilhom hawn dan il-tempju il-ġmiel li intom għandkom bokka bih. Intom tgħixu għat-tempju. Dejjem iżidulu, dejjem iddellu biex taraw imżejjen u żagħjar. Dat-tempju li intom tgħixu għalih għad jiġi żmien ma tibqa' ċella oħra. Mhix differenti ħafna minn tas-siebel, mhix differenti. U l-istess x'inbagħad ikompli jgħid bada n-diskutu xejn. Imma jitkellem dwar il-katastrofi biex hekk li aħna jisu nassoċjaw ma' tmiel terremoti, terremoti, ġlied.
L-istess qed dak kull li hawn madwarkom, dak kull dwar jispiċċa. Allura, dak li inti qed tagħmel bħala assolut li tgħix għalih. Issa it-tempju jista' jkun affarijiet tad-dinja. Tista' tkun fil-karriera. Jista' jkunu ċertu idejat fis-sejħ li jkollna f'moħħna. Ma jbidilhom l-ebda Spiritu Santu. Jista' jkunu prattiċi is-soltu tagħmel ma tibidlu xejn għax ikun fik sew. Aħna fil-ħajta għandna ħafna affarijiet li huma għandek sakri untouchable ma jistgħu jissumlu ħadd. Għaliex dak li għalikum huwa sakru, huwa assolut li tgħix għalih u ma jista' jmissuk ħadd dak għandi ġismin kollu xi Ġesu jien ngħid li mhux tant qed jitkellem dwar l-aħħar tas-żmien. Imma qed jgħidilna x'inhi l-milja tas-żmien tiegħek. Kliem ieħor għalfejn qed tgħix. Raġel jekk aħna nqulu l-Evanġelju jitkellem fuq ma nafx meta l-aħħar tad-dinja. Mhux fuq l-aħħar tad-dinja, imma xi limiti tiegħek. Jien tiġi l-moħħ il-messaġġ Ingliż huwa ma nixtieqx nisba' tal-konsulti f'moħħi fil-lingwa tagħna. Ġesu jitkellem dwar the times of the end and this tad-diem. Imma jitkellmu dwar the end of time. X'inhu l-għan tas-żmien. Ta' jifux qed nagħmlu riflessjoni li trid tħassir. Imma naħseb wieħed li naħdu ftit żmien naħsbu fil-realtà ta' sekk importanti. Għax ħafna drabi nerġa' ngħid dak li hu ta' importanza sekondarja dak li għandu importanza relattiva li mhux kollox mhux assolut. Aħna nagħmlu absolut. Aħna nigħixu għalih. Mentri fil-ħajja. Kważi kollox huwa ta' importanza sekundarja. Dejn Ġesu Kristu. Għarraf kemm aħna lil Ġesu li l-Alla il-bieraħ illum. Kemm ħbejn Ġesu nasbu biex npoġġu fil-ġenn ħalli ma nissakrifawx affarijiet li huma ta' importanza. Iżda imma għalina qed niġu għalina. Jew fuq hekk
nisli ma jismiku li jem ħaġa oħra. Il-għu biex ħalija. Il-bħad inkun kif tibqabba. Dak li fl-aħħar jibqa'. Għaziz, Andrew, il-għu sejjer għandek il-Ministeru ta' l-Komunità li jinti s-sir se ikollok bil-possibilità li tqassam l-Ewkaristija. Iktar li tqarrib. Nirrakkomandalek li tqarrib lilna lejn Kristu lejn iċ-ċentru. Għaliex jekk ma niskurux li Ġesu, allura ħanibqgħu f'riskju kbir li ngħixu għax-xejn. Ngħixu għal ħwejjeġ li ma ta' importanza żgħira imma aħna naħdmu jiswew kollox imma tkun konsidratis. Għalhekk jiena ma nibbastax li lidhom il-bjej il-veġġu libnu relazzjoni verija personali ma' Ġesu. Għax anke dan il-ġidil għad jispiċċa. Aħna drabi għandna fil-għana illi moħna biex jindu il-tempju, biex nżejdu il-tempju. Imma mbagħad nitsew minnu s-sjuk tal-tempju, Ġesu. Allura, għaziz Andrew, l-periodu li għandek teżerċita il-Ministeru, imma fl-aħħar mill-aħħar ħajja kollha. Ħossok fil-dmejr li għedna biex niskopru iċ-ċentru ta' ħajjitna. Niskopru dak li tassew niskopru dak li tassew kollox assu. Naturalment, ma tistax jittinna minn dak li m'għandekx. Jiena għandek f'moħħi f'qalbi libda sabiħa li ktibt li meta tlabni biex nagħtik tal-Ministeru. Ir-rabta tiegħek ma' Ġesu Kristu. Forza, erġa' għal dik l-ittra ħalli inti tkun tassew żagħżugħ tal-Ewkaristija. Ħalli tkun tgħix l-Ewkaristija. Ħalli mhux tant bil-kliem imma bil-xhieda tiegħek lilna nkompli aħna biex innersu għand Ġesu il-bieraħ, illum u d-dini. Ikun fl-aħħar Ġesu Kristu.
għal-poplu tagħna jinbeda u jikbru. Lilek serinata l-uffiċċju li tkun tajnuna għal-Presidenti fil-Jakni kif ukoll li bħala Ministru Straordinarju tal-Armi tħabbir l-Filipi ukoll jikbru morda. La darba ġejtu maħdum mod speċjali għal dan il-Ministeru. Il-pjani li tfittex ħeġġa kbira li s-sakrifiċċju tal-Kristu dik il-ħajja. Tfittex li tgħix dik biżjed kif jitlob minnek tal-istess sakrifiċċju. Qis li tidħol aktar il-ġewwa fl-ispirtu tal-miljiet għad-disajja. Walla il-ħdima ta' Jesu,
noffru lilna nfusna ħalli naħdu lilek u lill-Knisja tiegħek. B'Kristu Sidna. Amen. Amen.
tassew lejn id-dinaj ta' kull kusija. Qaddes għalhekk tal-buk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minlajh ibati bħal Mos rat il-ħaj qasam ta' id-dixxini tiegħu u qal kullu u kull minnar għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Għax dan huwa il-kalċej tal-elmi tal-patt ġdejti għadili, id-dem li jxxerri għalitu għal-bnedmin kollha għal-maħfra tal-nurien għamlu dan tifkira li. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-mawdieħ ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek lejn il-ħobs tal-ħajja il-kalċej tas-salvazzjoni u nrodulek ħajja għax oġbu il-ħajja hawn quddiemek biex naħdmuk. Biċċa quddan nitolbok li l-Ispirtu Sant jaqgħadna b'ġisewwieħ lielna id-disem u l-ġisem bid-dem ta' Kristu. Takarmu lejk il-Knisja tiegħek ix-xerda mad-dinja kollha u wettaq imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll f'qudna li raqt it-tama tal-qawmien, takar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiema l-quddaw tas-sebt tiegħek. Enna għalina wkoll nitolbu għati lilna wkoll il-triq tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mħazza u Malla Marija ma' żewġha San Ġusepp mal-Apostli ma' San Lawrence Marti bil-Qaddisien kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebbu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, Kristu jingħata għadha issir tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieb u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu mit-talba li għamilna bil-Mulej Ġesu.
dawk mistiedna għal-fitla tal-ħafna.
żar ta' apprezzament. Huwa verament mument sabiħ u ta' fer għal din il-komunità tagħna llum illi lqajna l-komunità tas-seminarju u li s-seminarista li rċieva anki tal-Ministeru l huwa mill-parroċċja tagħna. Il-vokazzjoni ta' Andrew fil-parroċċja tagħna hija don rigal sabiħ lil mulej tagħna li jinnaf kemm huwa l-qalb il-komunità tagħna kemm aħna ferħanin u kburin b'Andrew il-vokazzjoni tiegħu. Aħna nkomplu nitolbu għalik, nkomplu nissamportjak fil-mixja tal-formazzjoni tiegħek u nittamaw li jkun hawn oħrajn li anke fil-posti tiegħek jaslu din il-missjoni jisimgħu s-sejħa li mulej jagħmilhom. Importanti eżis li kif semma l-isqof inkomplu noħolqu ambjent li huwa favur il-vokazzjonijiet. Inkomplu noħolqu komunità li fiha jistgħu jikbru u jifjorixxu aktar vokazzjonijiet. Kif qedtilkom il-vokazzjoni ta' Andrew hija rigal u tkun il-mulej għadu jsejjaħ jibqa' jsejjaħ. Il-mulej qatt ma jieqaf jsejjaħ. Allura huwa x-xogħol tagħna li nkomplu noħolqu parroċċja komunità li fiha jistgħu jikbru il-vokazzjonijiet. It-tieni kelma ta' apprezzament hija lilek eċċellenza, nixtieq nirringrazzjak, mhux biss talli jogħġbok tiġi hawnhekk filgħodu għal din iċ-ċelebrazzjoni, imma fit-tmiem il-Ministeru tiegħek bħala isqof tagħna fid-dijoċesi nixtieq ngħidlek grazzi f'isem din il-komunità. Żgur li aħna konxi ta' dak kollu li inti għamilt mal-komunità tagħna, forsi jien aktar minn kulħadd bħala kappellan naf kemm inti dejjem ħabbejt u għażejt il-parroċċja tagħna kemm dejjem kont ta' support għal dak kollu li aħna provajna nagħmlu u għamilna, għalhekk ngħidlek grazzi mill-qalb issa din il-komunità. Imma nixtiequ tal-tan, mulej reġa' għabbir, sewa missjoni ġdida, min jaf xem preparat għalik, għandna ser nitolbu għalik, se nżommu bħala xi ħadd li għamel il-ġid lielna u nemmnu li l-mulej għal ħafna ġid sewa fil-Ministeru ġdid li għafdalek. Allura grazzi u għawuri.
event